Daqs kemm jista' jkun ta' kumdità, il-ħabib tiegħek is-siġġu jista' jkun ta' skumdità wkoll. U fil-fatt illum ħanam naqra eżerċizzji għalik biex tqum minn hemm ħaniċċaqalqu naqra. Tilħaq poġġi fuq dak min jaf kemm qed tużah bħal da żmien. Mela ħanqumu minn hemm biex meta mbagħad nerġgħu nużawh verament tapprezzah. Tajjeb, l-eżerċizzju dak li għamillek ħajġielek tħossok iktar pożittiva, iktar enerġetika, iktar produttiva wkoll biex dak li għandek tagħmel fluq ma ddum tkarkar bih taqbad u teħilsu. U għaliex le? L-eżerċizzju ħajbusjalek is-sistema immunitarja tiegħek biex tiġġieled anke ir-riski ta' kwalunkwe mart, mhux biss li hawn popolari da żmien, però nsemmu l-kolesterol, diabete, pressjoni, mart tal-qalb, eċetera. La qed nitkellmu fuq hekk, dejjem ħu parir mingħand it-tabib jew fiżjoterapista tiegħek qabel tibda kwalunkwe eżerċizzju u jiena ħan nistidnek tinaqqat miegħi dawn ftit minuti biex niċċaqalqu naqra dimenti dawn l-eżerċizzji li ħanamlu taħseb u tħoss illi jgħoddu għalik. Mela ħadda niċċaqalqu naqra flimkien. Għara li għedha komda, m'għandi bżonn xejn partikolari, jiena ġibt miegħi żewġ tifliexken bir-ramel, imlejthom bil-lest, u żewġ tifliexken bir-ross. Sur kamera minn hawn xi wieħed barra, fejnu. Le, kollha ġibthom int, prosit, very good. Qegħdin niċċaqalqu naqra. Ħanibdew nagħmlu daqsxejn sieq u sieq oħra. Lura. Għara sa fejn tista' tella saqajk, toqgħodx tinkwitek minn tix tasal daqsi, maħna ħanamlu l-ebda training tas-soldati serraħ rasek. U ħammorru bil-kontra, mela ħanaqtaw naqqasiq minnhom il-barra, jekk tħossok qed tisbilanċja tidejjaq xejn anke żomm mal-bank, mela siq il-barra u bl-oħra ħantella l-fuq. Jew inkella nżomm idi hekk. Ħantik parir li waqt li jiena dawn l-affarijiet qed naġġilhom, fis-sens qed nagħmlu ftit minn kull waħda, illi tagħmel bej 10 u 15 minn kull waħda. Tajjeb ferm. Sa nerġgħu niġġogjaw daqsxejn? U nistħajlek bħalissa tajt tant qed tisma' l-istess affarijiet tgħid kif għajjejt nisma' kif xbajt. U mela li ħanagħmlu naqra nifsi twal, nifsi l-ġewwa. Kif xbajt. Kif xbajt. U dan du jservik titħaq naqra wkoll. Mela nifsi l-ġewwa, nifsi l-barra. Parir żgħir li intikom ukoll. Aħna di natura meta nikbru nibdew nidraw nieħdu n-nifsijiet mill-kaxxa ta' sidirna. Però it-tfal, il-babies jalmuna ħafna. Jalmuna kif suppost nieħdu n-nifs. U dan in-nifs għandu jkun fil-fatt miż-żaq. Dak li bl-Ingliż jgħidu belly breathing. Mela ħatolbok tipprattika. Irid tpoġġi id minnhom fuq wara, l-oħra fuq żaqek u inti tieħu nnifs il ġewwa iffoka li timla ż-żaq. Mela ħadara dik iż-żaq tintefaħ. Żomma ftit sekondi, 3-4 u barra bil-mod. Nifsil ġewwa nimlew iż-żaq. Nifsil barra. Tal-aħħar. Dak jgħidulu belly breathing, ħan tolbok illi wara dis-sezzjoni tidħol fit-tixa għax vera tgħinek biex tirrelassa u biex tkun aktar pożittiv. Tajjeb, mela ħanibdew daqsxejn affarijiet sempliċi immens. Li ħanagħmel l-ewwel jiena ħanaqbad iż-żewġ tifliexken tar-ross illi għandi. Ħanitfaħħom fuqi dan il-moviment u ħanagħmel hekk ara, waħda l fuq, waħda l-isfel. Waħda l fuq u waħda l-isfel. Jekk ma tistax ittella ħafna idejk forsi għax limitata fil-mobilità, tinkwita xejn? Qabel xejn ħantik parir illi jekk tara li inti anke għandek nuqqas ta' flessibilità titkellem daqsxejn mal-fiżjoterapista tiegħek fuq x'tista' tagħmel fuqha, mhux wert tnejxu b'affarijiet illi nistgħu nsewwu x'taħsbu. Il-fuq kemm nistgħu u nerġgħu inniżluhom. Perfett. Issa nagħmlu dan il-moviment idejja ħdejja u jiena waqt illi drabi oħrajn tkellimna fuq li nagħmlu dan il-moviment, din darba li ħanagħmlu bil-kontra. Ħaninżlu l-isfel. Ħanħossu darna l-ġnubijiet ta' darna qishom jinasru. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Pruvaw żommu l-bilanċ għax mill-li qed narajna mill-kamera ma tantx qiegħed bilanċjat u ħaninżlu. Jekk għandkom xi mera qudiemkom, tant l-aħjar biex iżommu daqsxejn iktar simetrija kif jgħidu bil-Malti. L-isfel, hop. Edha bil-kontra, l-iskrin bil-kontra jgħid. Alright, ħares lejk biss minn flok sur kamera minn. Għara bilu hekk. Tajjeb ferm, issa.
L-ewwel ħanamluh mingħajr apparat mingħajr l-ebda oġġett f'idejna dal-moviment, imbagħad għaliex le nippruvaw anka bihom ukoll. Mela, ħanoqogħdu daqsxejn mill-wijin mill-irkopop, tajjeb? Patata lura, darna dritt, sidirna l-barra. U ħanġibu jdejna dritti fl-imkien. Nisħej ħafna minnkom bħalissa qegħdin hekk mhux l-iskop. L-iskop huwa li tippruvaw tagħmlu sidirkom il-barra, spallejkom lura biex id-dar ikun dritt kemm jista' jkun. U ħanamlu dan il-moviment l-aħwa minn hawn, nġibuhom fl-imkien qisnu qed nagħtu bil-minkeb lil xi ħadd li qed warajna. Idejna dritti u nagħtu bil-minkeb. Idejna dritti u nagħtu bil-minkeb. Tajjeb, kif qegħdin hemmhekk ukoll, ħanamlu eżerċizzju ieħor, ħaniftħu u ħanalqu. Ħaniftħu u ħanalqu. U dan qed nieħadmu l-aktar l-ispalel minn wara. Mela, ħanaqbdu l-bottijiet jew tar-ross, jew tar-ramel, jew tal-ilma, jew wara x'għandek. U l-istess żewġ eżerċizzji ħanamluhom bl-apparat. Mela minn hawnhekk, idejja flimkien, sidri l-barra, patata lura, l-irkopop daqsxejn mill-wien u ħanati blura. Dritt u lura. Nifs il-ġewwa jingħu nieżel, nifs il-barra jingħu tielaw. Bl-Ingliż jgħidu no pain, no gain, pero jiena ħanajdlek jiena stess jekk inti tħosslu ġieħ, importanti li tieqaf ta'. Ħanamlu eżerċizzju ieħor l-istess pożizzjoni li konna u ħaniftħu mela d-darba nerġgħu għal wara ta' spallejna. Preċiż. Ħanżommu l-istess żewġ tiflix kemm f'idejna u dan l-eżerċizzju ħajkun l-aktar qed juża l-ġnubijiet taż-żaq. Mela minn hawn ħanibqgħu dritti, maħniex ħanitgħawġu minn darna, ħanibqgħu dritti u ħammorru la ġemba kemm jista' jkun. U n-naħa l-oħra. Ħanfakkarkom ftit, intikom il-pari li nagħmlu bej 10 u 15 minn kull tip ta' repetizzjoni fuq kull naħa għal 3 darbit minn 10 u 15, 10 u 15, 10 u 15 fuq kull naħa. Kemm bżonn tieħdu break in between, ftakru illi l-ilma huwa importanti immens, mhux biss għat-training, ġifieri qabel u wara speċjalment, però għal matul il-ġurnata. Huwa faċli illi meta nkunu ma tantx għandna x'nagħmlu illi mmorru għall-friġġ, imma l-friġġ nafu x'ħaj jiġri, illi waqt li dak kif ftit sekondi pjaċir, wara nibdew intellaw anke dik iċ-ċertu rabja jew dik iċ-ċertu ħtija, nħossu dik iċ-ċertu ħtija illi aħna kienna ikel li ma kellniex bżonnu. Mela għaliex ma nisfugawx fl-eżerċizzju flok ma nisfugaw fl-ikel x'taħsbu. Dik importanti ħafna wkoll. Issa, ħanagħmlu eżerċizzju ieħor, ħanaqbdu apparat jew oġġett wieħed, ħaniftħu kemm saqajna u min jista' jinżel minn daru ħajjagħmel dan il-moviment. Mela l-oġġett ħajibda minn wara tas-sieq idealment u ħannuruh lil kulħadd. Ħanitilgħu dritti u rejnih lil kulħadd. Ħanerġa' ninżel bil-mod patata lura. L-oġġett kważi jħokk mal-art u nerġgħu nitilgħu stabbli il-fuq. Min minnkom ma jistax jinżel ħafna mhux problema illi ninżlu daqsxejn inqas pereżempju sa hawnhekk ara u nerġgħu nitilgħu kull qatra tot l-aħwa. Kull pass li tagħmlu huwa pass aktar minn min għamel ġurnata bil-qiegħda. Aħseb wara jekk nagħmlu dawn il-passi kollha flimkien f'dan ftit ħin li għandna u fil-fatt li qed nitkellem fuq ħin. Hemm min jgħid li ma kemm l-aħjar nagħmel eżerċizzju. Aħna maħniex atleti, aħna mhux qed nikkompetu għal xi sport, għaldaqstant isibu anke skont il-World Health Organization illi jekk nagħmlu siegħa u nofs eżerċizzju fil-ġimgħa, tajjeb, dak is-siegħa u nofs nistgħu nqasmuha anke pereżempju fuq 3 darbit fil-ġimgħa mela nofsija kull darba. Nofsija kull darba 3 darbit fil-ġimgħa diġà ħadd ħafna frott. Aħseb għalhekk nistgħu nagħmlu eżerċizzju għal nofsija però 4 jew 5 fil-ġimgħa. Fidejk, nofsija waħda minn 48 nofsijat. Mhux qed nitolbu żejjed vera, dik għalik u għal saħħtek u għal familtek ukoll. Mela, ħanaqbad żewġ oġġetti ħarira itqal u ħanagħmlu dan il-moviment issa. Mela ħanoqgħdu la ġemba, ħanippuppaw il-patata lura, irkubtejna mawġin, sidri l-barra zaq il-ġewwa. Tajjeb ħanaraw li mhux qegħdin mawġin, però qegħdin dritti. U li ħanamlu ħaninżlu bil-mod. Sama idealment il-patata tiġi bidrit l-irkoppa
Qed taraw mela nippruvaw kemm jista' jkun eliminaw sawn ikun kważi linja dritta minn ma jistax jinżel wisq. Inkwidaw xejn jinżlu ftit, jew ftit oħra, jew ftit oħra, jew il-massimu. Araw il-limitazzjonijiet tagħkom, tibżawx diment illi m'għandkomx xi uġigħ jew xi operazzjonijiet li ħadd tagħmlu jew għamiltu fl-irkopop pereżempju. Naturalment, intom tafu lilkom infuskom ħafna iktar milli nafkom jien. Ħaninżlu u ħanitilgħu. Tajjeb, mela, eżerċizzju ieħor li mhux se jkollu bżonn l-ebda apparat ħajkun illi aħna minn din il-pożizzjoni ħantiru għal naħa minnhom u nħossu l-ġibda fin-naħa l-oħra. Però anke biex nieħdu aktar frott tal-li qed nagħmlu jekk nużaw iva xi apparat jew xi oġġett tant l-aħjar ma l-istess ħaġa. Jiena qed nimbotta minn hawn issa bdejt minn hawn issa nuża l-ispalla biex intella l fuq u qed immur min-naħa għall-oħra. Naħa għall-oħra. Eżerċizzju ieħor għall-qalbi ħafna huwa illi dik il-pożizzjoni għadna kemm għamilna l-famuża squat fejn nżilna hekk, nagħmlu l-istess ħaġa, però nagħmluha u nimxu biha. Mela minn hemm ħanieħu l-passi fil-ġemp, passi fil-ġemp. U dan huwa effettiv immens. Tajjeb, mela, moviment li jidher iktar faċli milli fil-fattu huwa ħanimaġinaw li qed nużaw id-dar tas-siġġu jew inkella xi ħajt mhux ħanażżar dan żomm mas-setta hawnhekk għax ma rridx nagħmel traċedji, però ejja ngħidu li dan huwa ħajt. Mela jiena nista' noqgħod bil-qiegħda mal-ħajt, inżomm dik il-pożizzjoni u jekk sempliċiment inżomma għal minn tal-inqas bejn 10 u nofs minuta tibdew taraw li tħossu kuxtejkom anke jaħarqu. Dak mhux sinjal ħażin, dak sinjali li inti qed tistreċċja saqajk u tħaddem saqajk biex anke issaħħaħhom. Tajjeb? Mela, ħanurikom daqsxejn iktar eżerċizzji bażiċi ħafna li nistgħu nagħmlu anke mid-dar. Nistgħu naqbdu s-siġġu u ħanagħmlu dan il-moviment. Mela ħandaħħal idi il ġewwa kemm nista' u ħanoħroġ għal barra kemm nista'. Il-ġewwa u l-barra. Il-ġewwa u l-barra. Kemm ikun aktar effettiv kieku anke ndaħħal sieqi fl-istorja. Mela qed nagħmel dan il-moviment qed inżomm sidri l-barra, żaq il-ġewwa, sieqi u jdi l-ġewwa u tnejn li huma l-barra. U naturalment nagħmlu l-istess ħaġa anke fuq in-naħa l-oħra. Mela ħanimaġa li għandi s-siġġu hawnhekk jiena, daħħalt idi u sieqi u ħrixt. Daħħalt idi u sieqi u ħrixt. Nagħmluhom bejn 10 u 15-il darba fuq kull naħa. Importanti ħafna wkoll. Mela, eżerċizzju tajjeb ukoll għas-sider u għada li ħanamlu. Mela, idejja qiegħda daqsxejn milwija mill-minkeb. U minn hawn ħanagħmel hekk, mela idejja qatt ma ħanidritthom, ħanżommhom dejjem ftit mawġin, ħanlaqqaħħom flimkien. U kważi aħjar peress dawn huma daqsxejn goffi nagħmluhom dan il-moviment. U għad kont tħossu dak is-sider qiegħed jaħdem. Dejjem nifsil barra, nifsil ġewwa, nifsil barra. Bellezza. Mela eżerċizzju kif ħanurikom issa pereżempju, apparti li ħaddem l-ispalel, bla ma nafu wkoll għax aħna ħanżommu saqajna sodi mal-art, ħajjejna anke biex nużaw iż-żaq. ċertu stabilta fiż-żaq biex insaħħu l-muskoli taż-żaq. Ġifieri anke jekk moħħna niffukaw ngħidu bdi jrid inwebbes żaqq bih. Ħajjejna ħafna wkoll ta' li nżomm stabbli, nżomm saqajja mal-art u jgħinna apparti l-ispallejja anke lil-żaqqi. Importanti immens ukoll. Tajjeb ħafna. Mela, moviment ieħor. Ħanerġgħu naqbdu daqsxejn l-apparat. Ħanafsuh fuq il-koxxa minn wara u ħanagħtu blura. Mela biex nagħmlu reżistenza intaqlu il-moviment ħalli aħna naraw aktar progress. 10-15 kif ngħidilkom fuq kull naħa għal 3 darbiet inkunu bdejna tajjeb żgur. Nibdlu s-sieq. Nibdlu s-sieq. U nibdlu s-sieq. Tajjeb ferm. Mela, kemm baqalna ħin sur direttur ħanippjana naqra? Bej wieħed u ieħor.
4 minuti, tajjeb ħafna. Mela ħanmu żewġ eżerċizzji oħrajn u mbagħad nagħmlu daqsxejn stretching sempliċi ħafna. Mela eżerċizzju li xtaqt nurikom huwa li anke jekk ninteddu mal-art, jew pereżempju jekk qegħdin fuq is-sodda, diment li m'għandniex darna juġana, ħantefa' hawnhekk ma nafx hekk tajjeb hawn su direttur, ħa nara fejn ħanqod, in picture. Hop. All right. Tajjeb. Mela, dan il-moviment sempliċi immens u effettiv. Mela, minn hawnhekk jiena, flok mi qed mindu totalment, għandi l-irkopop mawġin imtellajn u ħanitla mill-ħibs il-fuq. Fuq u pinġi linja dritta minn sidri sa' isfel, u nerġa' ninżel. Fuq u l-isfel. Idealment ma nserħux meta ninżlu u nżommu ftit sekondi il-patata fl-arja. Fil-fatt illum, nurikom daqsxejn anka stretching li nistgħu nagħmlu anka minn mal-art. Tajjeb ferm. Eżerċizzju tajjeb ħafna ieħor għal mal-art minn minnkom m'għandux ċertu uġieħ anka f'dawru fi spalleħ u f'idejh, huwa kif jagħmlu s-soldati dik li jgħidula plank. Mela l-mikrofon għadu mwaħħan. Din hija pożizzjoni illi fiha aħna ħanoqogħdu dritti, anke jekk sempliċement ma niċċaqalqux minn hemm, diġà qed nagħmlu ħafna affarijiet ta' ġid. Minn minnkom jgħja jista' mbagħad jinsel fuq idejh b'dan il-mod. U min irid jintensifika ftit jista' jqgħod jibdel bejniethom mela minn hawn nista' nitla' u nerġa' ninżel, nitla' u nerġa' ninżel. Kif qed taraw, eżerċizzji illi m'għandhom bżonn xejn ikkumplikat u m'għandhomx bżonn ħafna spazju laqqas. Mela ħaddew nistreċjaw naqra. Ħanilkom daqsxejn eżerċizzji minn mal-art ta' stretching illi ħadħossu ġisimkom ħafna ħjar wara li nagħmluhom. L-ewwel ħanamlu saqajna b'dan il-mod, ejt minnhom ħanasal il-bot kemm nista' bl-oħra mingħajr ma miss iż-żarbuna li ġene ħanġebbet idi kemm niflaħ u idealment nipprova illi quddiem ta' rasi tmiss mal-irkoppa. U wara 15-il sekonda nibdel in-naħa. Dak huwa eżerċizzju minnhom. Eżerċizzju ieħor li huwa effettiv ħafna huwa li noqogħdu fuq wara tas-sieq u mbagħad litteralment niġġebdu dan il-mod. Nġebdu jdejna l-barra għandna nħossu l-ġnubiet ta' darna jaħdmu ħafna. Jekk imorru daqsxejn l-estrem ieħor, nistgħu noqogħdu mal-art, idejna ndaħluha kemm nistgħu viċin tagħna, ara x'inhu l-massimu tiegħek, u noqogħdu dan il-moviment u ħanħossu ħafna l-erja ta' żaqna tiġġebbed ukoll. Dejjem spallejna lura, sidirna l-barra u saqajna mal-art. Tajjeb ħafna. Rrid nurikom eżerċizzju ieħor qabel ma ninsa relatat ħafna ma' daw. M'għandux jaqsam mal-stretching, però ma rridx li ninsih. Illi jekk sempliċiment aħna nkunu pereżempju din il-pożizzjoni u nimxu blura, impoġġu saqajna mal-art, dan huwa challenge tajjeb ħafna l-ġisimna wkoll. Illi kun qed juża letteralment il-ġisem kważi kollu biex jitla' u biex jinżel. Mela daqsxejn l-ebda tip ta' apparat jistgħu jagħmluh magħkom anke tfal, però hemm minni huwa effettiv ħafna. Tajjeb ferm. Mela eżerċizzju ieħor ta' stretching minn mal-art ukoll. Ħanagħmlu saqajna flimkien u ħanimbuttaw bidejna l-irkopop l-isfel. L-isfel kemm nistgħu, ħanħossu streċċjatura kbira, litteralment l-aktar bejn il-ħibs u l-irkopop. U l-aħjar jekk nippruvaw anka inniżlu rasna. Naf li hawn ħafna minnkom li huma aktar flessibbli ħafna iktar minni, però għalikom li għadkom beginners tidejqu xejn anka jekk raskom tibqa' dritta, m'hemmx għalfejn illi inniżluha ħafna. Mela jiena tgħidkom ftit idejat sempliċi ta' x'tistgħu tagħmlu, anke jekk provajt tagħmlu ftit minnhom miegħi issa stess. L-iskop ma kienx illi tagħmlu dal-ħin kollu miegħi, l-iskop huwa li nurikom kemm tistgħu tagħmlu affarijiet fil-ħin prezzjuż illi għandkom. Għandkom ħafna ħin bħalissa, jew ma tantx għandkom ħin, nofsija kollox minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa ħatħalli riżultati kbar. L-għażla hija tiegħek,
tħares lura lejn dan iż-żmien u tgħid tara naqra kemm ħlejt ħin, għajt imnalla kien dak iż-żmien għax bis-saħħa tiegħu bdejt niċċaqlaq. Jiena ħalli fidejk, kollu bżonn tkellimni jiena Mattejus Grasso, il-ġurnata tajba. Niltaqgħu.